It-tħassib li esprimiet il-Kamra tal-Kummerċ, l-intrapriża u l-industrija dwar in-nuqqas ta' sostenibilità fis-settur tal-kiri f'pajjiżna huwa tħassib li ilu jitkellem dwar il-Partit Nazzjonalista u dwar il-bżonn ta' pjan fit-tul għas-sostenibilità tal-kirjiet f'Malta. Dan intqal mill-Partit Nazzjonalista fi stqarrija maħruġa mid-deputati Marta Sportelli u Ivan Bartolo. Il-Partit Nazzjonalista fakkar li pajjiżna bħalissa qed jara teddida soċjali qawwija l-Maltin li jiddependu fuq il-kiri biex ikollhom saqaf fuq rashom hekk kif il-prezzijiet żiedu ferm. Hawn familji li qed jaffaċċjaw żidiet fil-kera minn €500 għal €5,000 fis-sena. Iż-żgħażagħ li jridu jibnu familja qed jaraw għafsa qawwija u pis sabiex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Dan huwa r-riżultat tal-mudell ekonomiku tal-gvern li kabbar il-popolazzjoni bla pjan u issa ħoloq kriżi għax naqas milli jinvesti f'housing soċjali. Minflok il-gvern Laburista ried li jagħti art pubblika f'żona strateġika biex xejn lill-privat għall-ispekulazzjoni u l-bini meta hawn anzjani u negozji żgħar li meta jingħalqilhom iċ-ċens tal-kiri jispiċċaw barra jew b'xejn. Il-Partit Nazzjonalista qed jisħaq li jeħtieġ pjan fit-tul għall-housing soċjali biex jiġi żgurat li jkun hawn biżżejjed proprjetà u postijiet tal-kiri bi prezzijiet affordabbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija issa ilu xhur jitkellem u jenfasissa fuq il-ħtieġa li tinsab soluzzjoni b'konsultazzjoni mal-stakeholders kollha. Dan għaliex din is-sitwazzjoni tal-kirjiet qed tolqot eluf ta' familji u ħaddiema, speċjalment lil dawk bidħul baxx.